Buongiorno, Benny. Buongiorno, Tito. Buongiorno, Benny. Buongiorno. Buongiorno Benny. Buongiorno Giovan. Ciao. Hajj l'ahbariyet? Ahbariyet, c'ha ahbariyet ma. Ma nafx, entaf. Għaxin tkun taf l'ahbariyet qabel kulħadd, x'hemm ġdid? Eħe, jorina, ġejt nara ftit u x'nara kibint. Tajjeb, grazzi. U jekk minn għalik ġejt biex tinkwetani, ma jimpurtax ta' fajjar, faqqa, nifdaħ għalek wieħed poġġi. Jess, fejn mid-dera tal-ħolu? Gazzetti ċaqrajt, Don Giovan. Mendlek xejn jinux. Għadni għas bi spaħħalqi. U ġejtara kif jien brux moda gazzetti. Taħt idejk, u xe? Titkun taf xa li xinajt? Najdu għek, ta'. Miskom tisku, u għajtu raħala zdufjert! Min, jien, jien xandix naħsa. Maħħon kondin den. Tifku l-kwartiri ġenerali tal-Partit Komunista. Iski! Ma jitot biex laċenta, għax uħtot l-ewel waqdem kienet ukoll. Ċaħħattu li sanka dak l-infesta, biex għamiltu festa profana għal-Partit Komunista. Bonġu. Bonġu, Ġovan. Smajta l-ħbar? Xi smajtax? Għaj waqfu banda. Sar waqfu banda. Mi? Mux tal-partit? Il-partit li ma partit imma? Komunista, u? Nismajt l-anka brigata għaj waqfu. Brigata? Muxi brigata għi? Palma kellu Mussolini, Giovan. Għalli tfal minn xkunitom jiġu indottronati favur l-ereali komunisti. Middera bikbir se jamlu għam, l-enati għaj semmat l-anka ferra għan nisa se waqfu. Għalli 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 enati għak jgħak jgħak maħkum tu zgur. Taf minn serkun il-presidenta tal-ferra dun Benit. Ma nafx. U laqqas interessani għanċ. Jek ma ntom xamlu, għabdu l-barra xam għabda xo xezira. Mwra tu kafe minn għanġina għakwit, noqdu naqra u l-gazzetti jem. Ja, belu. Da, na. Mis-misma. Nisa tkun il-presidenta? Rejxi. Innebu di għadun bani. Rejx. Għalli għalli ju, muġġie pidu xoqqedbu li il-komunizmu. Usta naraw kem sejdumu, mil-mirizza tan stifnu. U għassu l-pippa waqfu l-partitu, ma għal-għazin l-ahmar, nasib t-mut mewta naturali. Ma nassan għamunet. Ġifir zen għamlu biex nġejda l-għodu. Ġifir għamma għamislu? Neklu fe. Membri. Orra, ma s-semmiju liġġa l-sujġet. Jek trib nibqaw flimkien, t-kellem nix fuq da s-sujġet li li. Fent, jien nisranija. Ma naħuk mux nisranita, għax aktar xikun fil-komitat. Mela ħija mux ġemem depes fil-komitati. Kellu bżon jilħaqlek moħħok da' s-saħija. Sawa għettajt, kolla xaħja minniħu, ħagġa wahda mux biss. U fiex? Għax mandux il-sinta li fa bħal mandek int. Jien biss iħot na l-emilek, so l-pikkur t-bnidi intelligenti bizzej. Imma biex t-istat, tritt il-liġka, tritt it-falal,
Jiġifieri trid tfissti għalli għandu għadhom li taħdem Christmas? Naqshom ir-rigali? Intu l-irwieni għadu l-gazzini? Naħallas ix-xorb? Jiena m'inhiex ngħidlek subbit. Imma Miki, u intu ukoll George li nista' raħal tafhom aħjar minni. Din il-biċċa li qegħdin jibżgħu imorru l-Knisja qed tihom ġewwa. Ħadd mhu qed ibeżgħhom? Nispera li ħadd. Il-fatt li ma saritx il-festa ta' San Katalt nistlet ħafna swit il-qalb. Ġudda ġi dalhom jagħmilhex? Iva. Imma x'kien hawn min xewwex li n-nies biex ma jagħtux flus u mingħajr flus ma tagħmilx festa. U anke l-fatt li tal-każin l-aħmar iddeċidew li ma jagħtu s-sew. U raħal bħal da x'inhu mingħajr il-festa tal-qaddis. Stemna ftit min. Għax jien ma kontx irid niftaħħal imma l-istomku ma jtinix. Min kien il-kaġun tal-dan kollu? Nisfida l-issur Pippo billi tafalu tazzabot ta' fwiċċu. Dun Benit, veru. U dak kien ara żbalja. Ma fil-fehma tiegħi, illi minn flok ma għamel stat u għaddeċida li jagħmel opra ta' karità, għamel sewwa. Aktarni kurjożità, Giuseppe. Inti mara jew kontra ta'? Sewwa familja. Naħseb li seħed l-għandu raġun. Jiġifieri aħna m'għandniex raġun. Aħna rridu nixbdu n-nies lejna. Ikonna vera sabiħa bejn hemm il-poplu. Kif taħmi? Xi snin ikonna fl-istess sitwazzjoni? Mad mitħija, għamilt fuq id-diesa, għad-diesa dun Benit. Knisja, intiet. U hekk għandu jsir. Fimtek jien. Imma ngħid jien min jista' jmut. Sar, dan se jibqa? Dan l-ikraħ. Min jekk l-ikraħ tista' tgħidu sabiħ? Santella fuq taħt. Ħalli fejn hu sala naraq sur Pippo nara sa jagħmel bih. Imma dak mhux hemm fuq postu fil-kamra tal-kumitat. Ħalli fejn hu sala naraq x'għajtu. Qed mhux aħjar mutaq li l-bajdu biex tgħin bejk kien forsi ntrejjaq ftit qabel ma nifsħu. Nixtieq naf x'tagħmel bih li kalli tiegħu int. Ma sibx imqar żewġ kelmiet biex tajtom li żewġi. Xu tinajnu? Ma sibx klim? Skużani, Sur Pippo. Taxix. Tara, hekk kien jgħid jekk taxix. U l-isna kienu jinħallu.
Hi, nisma minni. Aħfer. Jinnin l-ħfert. Immar saħra, saħret, mrux kontentej metrija. U għinam xie tfarri l-għabu, il-futbol. Mordi xutti għal-balloni, jenu skodjajt. U bdejt nifra, go! Jgħam t-tifedda ġorġi rafx għalli? Għalli li jirbaħt li, imma sur pipa ma t-erbaħlux. Tiġi xtajli li jisa tuħu għatfar, issa? Blej, imma ħarċa li jgħam. Laqqas xien dew jgħidu, viva jissur pippo, viva jissur pippo, ma ħarċa li jgħam, mura għara. Bħal xejn ma tiġi xtajt li qabadhom żewġi biex kif jaraw li jgħak jibdew isemmu ismu. Jgħam reġak najdek, imma għajkun popolari taf, speċjalment meta jwaqqaf il-brigada. Insomma, għara, jina ma ġejċ għamalek. Ġejtom biex najdek li ġimatejn oħra se jaħbad l-anniversarju tat-tiġi tagħna. U inti se tkun mistiede, u tittiġi. Flash, sa' nista' xogħol issa naraw. Forsi ma dafx kif, nibtaqa' fitrija. U sellimli, jgħidli bonġu dun benit. Jew kellha jgħidli aħfilli dun benit. U jien ngħidlu toqxi sur pippo. Ha, sa naraw waqt. U x qallek? Għalli wara kollox l-anniversarju toħti. Rispett toħti niġi. Wiġġi rispetti jeżgur. L-aqwa li jiġi. U meta taraħ fi triq, għalli nqassellimlu. Xalejlek, provajdi nkellmu, ma weħel l-sieni. Bilħab, se jkollok tfal akkaniti għalik fil-brigata.
ora xtrib suddem. Eċ ulura? Saru fejnu? Issa tiftakar sadbu kellu jmur jistatilu. Jaf xaħġa dwar il-biċċa tax-xogħol? Ħadd fil-flejra u netta. Biex taf xejn sar jieħu l-kaħal kollu? Jiġri rajt l-aktar qaddis. Issa se nagħmlu. Kaċċa kulħadd il-gwarra. Għalqom bib u inti ġina mhux biċċa ċaruta u nadda dak id-demm minn hemm. Mela x'nagħmel? Dak id-demm mirakulus! Dan miraklu! Miraklu nofs ngħid jien. Intom x'tindulux messaċċar qiegħed jgħaddi? Qiegħed jikbi minn għajnu waħda biss. Minn għajnu x'għallu bija. Fejn ċert jgħid bieli? Għajdi nint mikien. Mhux inti qed tgħidli dan hu messaċċar! Pippo! Pippo, x'ġara x'waħda din? Ir-raħu ġiġi waħda! Għadlu x'ħadd? Ma qatlu l-ħadd, Ġiżella! U ma ġara xejn! Bil-fors se tkun hemm spjegazzjoni dan kollok. Ġara mela ma ġarax, is-sur Brambotti qed jikbid moħħ tad-demm! Nista' nkun naf ġara waqt ilu d-disa. Kulħadd ipaċpaċ, kulħadd bla sabar. X'da se naf jien? Ġara, ħadd hemm smajt! Se kieku smajt, hawn tinsaqsel ilek? Kwartieri tal-komunisti, miraklu! Brambotti qed jibki, jiena bima mhux tax, imma kif kienu qegħdin jgħidu nies minn għajn qed ngħidlek gergud moħħ tad-demm! Ġovan, itlaq minn quddiem għajnejjex inti ddaqqa ta' fon u middek fra d-issa! Hemm xi ħadd għadha b'għajnejk, kien hemm sejjer, ġejjax! Iva liġi, niġi, niġi! Fejn se jgħid? Miraklu! Miraklu! Fil-kwartier tal-Partit Komunista? Cinque. Ebbe eccellenza. Colosseo. Berifini. Scialle. Allora non ci vuole andare. Guarda Colos. Mi sce petto che la c'è addis. Mia. Forse te la mano fuorna o addis. Ma caccherina sul beppo. E ti equipi meno la meniglia, alo. E ti equipi, no? Għaldaw li għamlu l-bomba ma l-monument. Minti stinduna? Minti stinduna li din hija propaganda rħisa? Il-pulizija, kollha tinvestiga. Il-pulizija kif titħol? Ma titħolx. Titħol? Kollu qer, kollu ħażen, nissom jistħu, iva se. Ħalli f'idejja. Iva iva, issa ngħidu jien. Kollox sew, saħħa. Sur Pippo, għallek l-ispettur t-missu xejna xe rifiġi investiga. L-ispettur? Investiga? U t-morija l-ispettur? U għallimna biex nibatu n-nisfu għal barra. Signori, kudu pazienzja, issa ma pensa il-moment. Namlu s-arrija u għakka konferenza ta' għabarit jek kun hemm bżonn. Benit, di xi logħba ta' Sur Pippo, xi logħba biex juża bħala propaganda l-Partit Komunista. Ma naħsibx ta', mhux se jasal biex jagħmel ħaġa bħal din. Ma tafhomx lil dan nies ma tafx sa fejn jaslu. Kif waslu biex ingannaw l-Izzju Benit, ċemplulu qalulu li ġina da tmut biex imbagħad imur isiba libsa jilbisu x-xen u joħdulu r-ritratti magħha. Imma din ħaġa oħra, dan miraklu! Jien ngħidlek li għandu raġun Izzju Benit, issa tara dalwaqt nisimgħu li Brambotti qaddis. Jekk mhux miraklu dan, x'ikun mela? Xi ħadd traqa' hawn dan lejl biex jirridu kulana u għamel il-traspura biex waħal ċajt! Għaliex festa se għamel dun Benit, malli l-pulizija sew jafu li din ma kienet ċeħlef ċajta goffa! Dan lejl ħadd ma raqgħu Sur Pippo, ġejna jnu sarbunna tfu dal-għodu, mbagħad salbu dan dan l-inkwatru marħajt u x'inġejt jina mixxier jasibtu qiegħed jikbi. Tara, min ridtu jagħmel iċ-ċajta?
Seġġir ispettur. Ma naqxin, għaxin istessa minna, sandan il-waħt għax bejnietna. Għaddejt jumejnan waħda għabiba tijaj. Naffajin? Le, mux minna nirraħan, ma tafin iġġoħan. Biss kantajti zabbele jettaj. Għavoli rajdu għan. Il-brambotti għandhom nej bil-ġob għala xitan, ma għara kollu. Jafkin ruħ tajba. Għanzi nasab biex tajt il-kelma kien għaddis. Ma naħx naqbad nejtjen. Dum benit li tijajt. Illi din bicċa xogħol tas-Sur Pippo li minna se jagħmel kapital politiku servjet ta' propaganda. Issa minn aħħar oħra, is-Sur Pippo li tiegħek li din ċajta goffa ta' Dum Benit. Ma ngħid jien, ġovan, Dum Benit kif se qed jidħol hemm jagħmel ħaġa bħal din. U fuq kollox Dum Benit mhux tiegħek taf. Ma tafx naħseb. Naħseb li din hija xi ħaġa li dan ir-raħal kellu bżonna. Ma nafx jien xrieda biċċa xogħol bħal din ir-raħal. Il-wint mux jem tkun ġovan, mux il-knisa tkun, mux bojta tkun il-knisa. Il-nis għallew minni xewbixu ma qasal festa ma kaw flus. Issa jena najlik li malli tiġri din l-ahbar, il-knisa terġa tibda tkun imballata u s-sasla titqar, u ta' tkun il-mumilta. Għax ta' kienet jiprofa jara kif jagħmel biex imbotta lura n-nis li jien il-knisa. Billi jagħmel xi quddiesa għadruk xi ħadd. Il-missa il-knisja bis-saħ ta' brambotti xorta tintela u ma jkunx hemm għalfejn nistennew li jmut xi ħadd, ġovan. Kollha sew. Aġ, mur duq it-tokki għax basti medd. Jekk tinsel naħmilha ma dir bras kura, mhux se jaħlu sal ix-xogħol għandi! Qed insew hawnhekk, ħareb iġġiena ta'. Dak kien joqosna. Inkjesta maġisterjali issa. Kad ma jista' jidħol hawn il-bar magħluq. Hello. Iva u ja. Għalli Sur Pippo. Moħħi mhux għamilhom, ma staqsejtux. Għajdi, Iva jino s-Sur Pippo. Giuseppe? Iva nafri konna għatkallimna fuq xi ħaġa, ma nafri. Min? Jekk għallek Anġlu dak ikun jafu l-affarijiet. Saħħa ġew saħħa. Mit Basti? Min? Basti l-bibru? Kellu żmien dak, min ċarbillek? Giuseppe. Moħ Basti jgħidlu għanna dak. Isma, kieku ma tqalax dil-bicċa xogħol kollha, kienet tkun aħbar sabiħa tafux. Aħbar sabiħa x'mit Basti? Konna nagħmlu qoddiesa. Nattendu wkoll beħġarna. Konna nifru sbieħ fajnejn in-nies. Mhux xogħol tinsew nagħmlu ilu. Fejn naf jien. X'inhu jgħidli? Mhux waħda din. Naħseb, moħħi għajjien. Rajtej jittestimri. Fotka doppio ġin. Kuda tħafna, Pippo? Għandu raġun. Għax jgħem għajdu li dan ta' sew miraklu. X'se jiġri mill-kwartieri? Mhux miraklu, miraklu. Dak xi ħadd baba snar ritratt ta' brambotti. Imma ħlifġina ma kien hemm ħadd. U l-tqajt malena, mistaġba kif kienet imbelħa, u x'qatta kellha fuqha. Din xi biċċa xorta xi ħadd biex jiġi flinkwitli Pippo tiegħi. U trittajt li Dum Benit, hug. Hija mhux żgura x'hemm ġew mista' jidħol. Ma xi biċċa xorta xi ħadd ieħor. Ġiena tinqala ħafna għal dawn l-affarijiet. Ħadd ma jneħħieli minn moħħi li dak il-ħafna storbju li għamlet ma kienx hemm nifteatrini minn tagħha. Xi bella sema. Bonġu, għadek tqum. Mela ma morċu għadillu. Ħattuf, ġar xi ħaġa. U le ma ġara xejn. Nara kom inkwetati, għaw ġar xi ħaġa Tziu Benit. Tziu Benit ma ġara xejn, imma. Għax l-inkwatru ta' Brambotti qed jibki. Jibki. U qed jibki biki ta' den.
Emxie bella tema. Miva. Mimbit hi. Mitbasti joħt. Imma l-ġenna mar, dolodu er u t-arben. Kull dena għodu bġit? U ġit għax mitbasti? Le, għax bekka brambotti. Il-nis dak li trid, biza, għadni kem ġej me l-knisja jen, kien imballata bil-nis, ġewa l-ken, għax jibżaw. Sawa, mela ġbeka brambotti il-knisja tlid bil-nis, u l-kazini jisat malu biex jaddi inkjesta maġistarjali. Bippo jiex tiqun jaf, min daħal il-pulizija. Mux xaħat li għandu sensa dovero, il-pulizija, trid tinvestiga, mux għal-kem biex xandar li saru melaklu. Emxie bħala te, Serafina? Iva, namillek. Ejja, riġi. Sa' kem li siru investigazzjoniet il-posti kol jibqa malok? Rridi siru eżamijiet ta' dem, ta' swaba, eżamijiet forensiċi u mittem ħaġora. U dan kollu kapriċ, ta' minn fett illu jagħmel din iċ-ċajta goffa? Jien ma nafx kif daħaltuha fraskom billi din hija ċajta. Sa' fejn naf jien il-qudi sa' taħdex imblata bin-nies kienet, kulħadd imħassef, kulħadd devot. U kulħadd jgħid tiegħu. Għamli s'għaru. U ma tafx in-nies mit bnidem mit ferma min qed jgħid li Brambotti kien raġel qaddis. U min qed jgħid illi għamilna ħażin illi f'dan il-qahar daqħalna l-Partit Komunista? U Dun Benit, x'għal waqt omen hija? Dun Benit mhux hu qaddess qaddess sumpa, u l-Brambotti ma semmiex. Kulħadd ħaseb li se jgħid xi ħaġa, imma min qed jgħid li Dun Benit ordinalu biex ma jgħid xejn. Biex meta jirriżulta ma kienx baratlu, ħalli għalija kumbatt. Fuq hija s-soltu. Da' żgur, għax ħadd ma jneħħieli minn moħħi li hu kellu xi ħsama bil-ħaġa. Mela biex ngħidlek. Aħjar ma ngħidlek xejn. Ma ħassibni bi klimu. Mela x'qal? Kull din hu dub ġid. Iva għajdlu l-ħuk u jekk jirriżulta li dak imbaratlu x'se jgħid? Vaj, isma'. Xie tittajbija bi kull den u dub ġid? Għax bis-saħħa ta' Brambotti, il-knisja reġgħet intlib bin-nies. Għajdilhom int mela. Il-knisja qatt ma jnaqs il-knis. U mid-dera l-aħbar xi tbara bil-laħar għax ankol ġoħu ġodda rajt u għal darba is-sasla tliet. Isma' x'kull waħda. Waħda ma sbajlok xejn. Inna ma marru quddisa wirraħal għax għandhom kien hemm dik il-kwistjoni tal-statwa ġdida ta' San Katalt, aħna ma narraħal ieħor. U mhux wieħedkom, in-nies ma baqgħux imorru l-knisja. U għandhom raġun ta'. Iżjed u iżjed wara l-fatt li Dun Benit waqgħa fil-festi ta' mara nhar San Katalt. Le, stenna, il-festi ma tħassrux tort ta' Zio Benit, il-festi tħassru għax in-nies ġew mxewxin u ma tawx fuq sal-festa. Qed tarawx. Is-sur Pippo mhix fi triq it-tajba. Fil-każin tiegħu sa kien miraklu, irrid tgħidilha l-madri għara. Isma tiġix tgħidli li inti temmen li dak kien miraklu wkoll ta'. Jien ngħidlek li dik xi biċċa xogħol minn tagħhom. Biċċa xogħol tal-komunisti biex jagħmlu propaganda. U fejn naf jien kulħadd jivvinta l-okkażjoni biex jagħmel propaganda. Taf x'inhu dar? In-nies iwedduhom mod, mbagħad jagħmlu mod ieħor. Isma. Inti għalhekk se dak kien jgħux. Ma tgulli għandni? Jiġifieri. Għalla voglio għandajt il-ħajja tal-konvent għalajk, xorta għadek mġbuda li volontarjat. Brava, sewa tagħmel. Jiri t-sib t-tħi, naħraq ħarba u mbur jizzur Dun Benit. Naħraq ħarba unna t-imħabti l-ujru u mbur naraħ. Madre, madre, stel naftit! Sieħ bila t-lubbel fila! Ma tarax li hija mhux se jasal biex jagħmel ħaġa bħal din? Żgur, ma m'għamilx hu, imma qbad il-mejn. U lil min tidu jqabbad. Għandi sospett, għandi sospett ġina. Biex tibni ngħidlek bħalek ħsibt jien. Ġina, għadkom ma tafux kif kienet imwerwra, anke lili weruret meta ġiet tiġri lejja. Dik dejjem kienet immaġina li xi attriċi fil-passat tagħha partu qaxrita. Ġiżella, tiftakarha? Tiftakarha l-istorja tal-ritratti? U mhix kulħadd jiftakarha, ma għandix iskopa għandha. Xi ħadd mitla ta' Dun Benit qabbad għalik. Ġovan. Ġovan. Ma semmejtux? Jien ma semmejtux ismu? Tal-fumurista t'miri. U ġina kien taf!
Bek għadu l-okkazjoni biex kull hemmhekk weħda unħolq il-miraklu! M'għandex iskop għandu. Anċ, in-nies tawk ir-risposta. Qatt trajt il-Knisja mballa tal-asilum? Ejja l-alla biex jagħmel miraklu dan kien se jinqeta bil-grambotti? Ma nbidu dak għadha! Min beka? U fejn beka? Fil-kwartieri tal-partit. Da żgur biex in-nies jitgerxu u jitwerru u jwaru l-Knisja! Mal-fatti qatt irdu joħorġu. Urdu nsiru nafu minn laddu l-loba u minn ifinta miraklu u jkollu nirrispondi! Għanek, irtax. Fil-bidu għanki jen kont saħsa biex nemmen, għara man bad dejt naħsebet s-sur Pippo għandu raġu. Jena ma nafx minn kellu raġu. Imma naf li meta niftakar u li ġisni xewk xewk. Jena naf kif għax jirrajtu jibki. Naqra meta nix ħasħazi. Inti, jibki rajtu jew inkella sempliċement rajt id-dema taħt għajnejh. Ikoll il-najt, rajtu jibki. Insomma, xena bħal dik muħan nisija qatt. Bil-ħaqqa xempel Wenzu għalli għandu jiġi. Jiġi minn fejn? Minn xogħol. Semma minn fuq ix-xogħol. Ma raġġiet l-aħbar ukoll. Nixtieq naf jien sa jiġri tax. Jekk fl-aħħar mill-aħħar jirriżulta li dan ma kien miraklu xejn. Iżjed u iżjed jekk kien qabad minn kien responsabbli għal biċċa xogħol bħal din. Iva Eċċellenza, qed issir inkjesta maġisterjali. Każin magħluq. Hemm il-Pulizija fuq barra anke fuq ġewwa. Min jien? Ma tarax nagħmel biċċa xogħol bħal din jien. Din issa l-aħlasa Eċċellenza. Eh, għax qed ninformak. Il-ħud is-19 kien imballata bin-nies. Lanqas kien hemm fejn toqgħod labra. Grazzi Eċċellenza. Berikni. Għaddi ġovan! Kont qed tistenna ġovan, mhux hekk? Għax bħalissa ġovan jiġi jitawalli sur Pippo. U llum għadu ma ġiex. Jew ma qabilx li llum tiddilu flimkien. Ma nafx għalfejn ma nafx għalfejn għadu flimkien. Sa fejn fin ġovan huwa bniem responsabbli u devot ħafna għal din il-parroċċa. Ġovan les biex jidħol fin-nar għalik. Efem, jissa għad ma kellu ħtieġa jidħol fin-nar għalija. Mek kif hemm bżonn ma nafx jagħmel dan. Minja, forsi kellu ħtieġa jagħmel xi ħaġa oħra. Pereżempju? Miraklu dun benit. Ġovan, qed jagħmel mirakli? Mhux jagħmel. Iżda joħloqhom! U ħadd ma jħeli minn moħħi li int kont il-moħħ wara din il-ħriqa! Nistħu! Jekk tafu nistħu! Kif ma tibżawx? Telgħu ma affarijiet bħal dawn! Nistħu? Aħna nistħu! Isħu intom! Inti mistek taf aktar minni kemm huma seri tal-affarijiet! U ħaġa oħra! Għall-anniversarju tat-tix tiegħu ta' Ġiżella! M'intix mistieden? Bħala biex ġejjin! Ġa qatt ilha l-oħti! Kont ġejjin! Imissa, wara biex ixogħol bħal din, lanqas biss irid nersaq lejk! Bu! X'inhu? Iġifieri għalek maħalfin għand! M'għandin hemm ta' dubju! U jekk minn għalikom id-dibbiċċa xogħol ħadd itilgħu il fuq. Għaralek għax l-isfer sejri hemm. Dażgur! Mhux hekk rettent! Mhux għalhekk qabbadt il-ġovan! U l-ġina miegħu! Għal-ġina m'għandix dubju! Ma' ġovan m'għandux x'aqsam ma' ġina Pippa! Ġovannu ġina ħbib tal-qalb Benit! Dum Benit! Anzi aktar minn ħbib tal-qalb! U inti tafu dan u għalhekk qabbadt il-ġovan! Ekku mela dak li għamilt, abbattu l-ġina ma' ġovan biex iddaħluq fil-kredu, ux! Daħħatu għim fil-kredu? Imma s-sebt isħi! S-sebt isħilt! U għarsan jgħek, jgħek koħtok titħolaw ġow! F'dari ma' daħħalix, nitlaqa, nitlaqa! Mux, itlaq l-bara, u għra ma' t-rissaq zejn għadu fiċu! Mu! U għanajdef, mus jibbat li trux, u mur erandu! Għanajdef, kallu għafu bis nejdek, u illi nisma li jgħetega! Minnu f'blaħtija, Iwadda flawel ġabla! Benit! Issa barra! Istej! Bisa t-tħaj? Da' u fajt sewa? Et jabbu sabi mirakli?
xejn ma ngħidlek nitolbok. Żomm idejk fuq oħti. Għax ma nafx jaqtif l-ħadd għalek bi tkollu. Għaddi, il-bib ta' kappellan dejjem miftuħ. Ixtaqt inkemmek, dun Benit. Ġovan, sarott minn il-wieħed ta' tlieta. Jekk ma titlaqx, sa nkisser kull ma' bik. Fent! Ħallina, ħalli ngħidlek. Itlaq lil barra, Ġovan! Ma rridekx tersaqak tal-legal uffiċċju! U titlaq li Sarafina u ma rridekx aktalin id-dar tiegħi, fent! Barra! Rada kif jagħmel kull waħda. Barra! Isma' jgħawġi xi ħadd jgħawwek għalija. Mela mi Mikel. Uwiva ġej. Mela. Xitri ġovana, ġabek lawna. Għadni ġej mandum Benit. Marta l-proset. Proset. Taxix? Tifqani xtax. Ma tax taxix? Polan asen ġina ma dax taxiex. Jien, xin għala issa? Emmen li dagux, ma nafx kif ma tistħux. Ma nafx għamlu. Min għamlu? Jien donajk ma l-ewwel. U anka ġezellan donat. Għalek eċin il-barra dun Benit. U għallini ma jridniex noħroġ ġezet ma Sarafina. Ma tistamel xej bil-moħbif dan il-pajis. Min għalik ma jkun rakħat, jgħak xaħat, mi muri xandrek ma Malta kolla. Għatta mette għala, għawri tol xieda. Zbal nux, zbal katarba, għu ma għajte nom ġina għama ġara xej, no? Xej, super po xej. Għatot l-dduru ma l-lewżessa? Għattaj du n-tom stess li għabbat kom dun Benit. Għattik lef maħħo, dun Benit xietħol dil-bicċa. Nammetti, konna xifti ċurbana, u Giovanni zjet minni, għax jien ħriġ fil-kamra d'Arbanju, sittu mux fut fuq s-sodda jonħor. Mistrinajti, ma naħid fil-kom indi, ma għamilna xej, kull ma għamilna u li għaddejna, lejb leħdik fil-sodda b'dik il-lukanda, da' xek! Ma da' xaħmi xasa? U għadna xaħmi xaħmi tu bil-lukanda? Domminari għedi provajġ dinna saħajna? Għara Giovanni, għallik mill-istajem u rizitijek. Imma ridu bulla fu ġara. Dwar il-miraklu li ġelkom t-vvintaw dan Benit biex waqqam il-nazzu fjett! Il-miraklu? Miraklu? Int, dwar il-miraklu kont qed titkelli. Lanqas ħaq mok xifta wari magħkom, għan l-aħħar is nisib jassolvu għax joqtulni. Jħalti rtajt li, jienu ġina. Ġina! Ġina! Allora, għalek, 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 u għamil nizbara, taċ, taċ, għata għandu fuq għamil iġħar. Għamil għakra, għalek, għalek. Il-ħab, simorru, baffa jel-panda u ħat ma jċajta. Imminti, ċert. ċert, mija fil-mija, ċert. Xmina li jom, il-kwartiri tal-Partit Komunista, ħajamluħ maħdes, għam zerin zbal. Jimmillew għal-memmiċ, u b-sart li kienet ċħalġa minn taħħom. Ma qatt ma kont nistennija minn Giovan. Proset għalli, hej, daqshekk, Benit naspiċċa kollox. Mistaqilek li ndunajt minn jaf xi ħawdu bejniethom u ġina. Hemm biss naħseb ħadu dan. Il-koll il-ħabs ispiċċaw, ibqgħu fuq kliemi. X'miraklu miraklu, daqqa ta' martel. X'mod din id-daqqa ta' martel? Għax xi kont qed issammar il-musmar, tgħid daqqa fuq subgħajja u ħarix l-dem. Iġibri xidjem u għamalart, u għatna dem ġina zatt taħtar neħ.
Ma kif għan xej minti tajjeb sar? Lan asħaq il-pandemonju bl-inkwit li qlajt! Jien, jiex torta għandi, il-torta minn marxan dar il-miraklu. Polis, omminem. Iva, Iva, sir. Ejt l-ispettur, il-mister għal-miraklu, ġisol vot. Iva, Iva, sir, bimbo. U salvu għem, frisq għal-ħassa, eh? Sibtek li rqat, Giovan. Sibtek li għan tissa tibda donħor. Għamillu, ġin, għamillu. Għablu doppio, ġina. Issa jħallas, s-surfi boħ.